Hello lil kulħadd. Nilqgħukom magħna t-tielet sessjoni ta' Ripple, sessjoni fuq l-iskrittura. Tielet sessjoni l għandna magħna l-Father Marcello u Father Noel. Bdejna l-ewwel sessjoni billi sutajna introduzzjoni qasira ta' kif inqasma l-iskrittura, kif għandna nifhmuha l-għodda li għandna bżonn. Is-session li għaddiet iddiskutejna ma' Father Justin u ma' Bettina it-talb fil-Bibja u kif nitolbu fil-Bibja. Allura ħanitlu daqsxejn f'tema daqsxejn iktar profonda, it-Trinità fl-Iskrittura u anke minnu Alla fl-Iskrittura. Father Marcello ħajkun qed jiddiskuti preċiżament l-Ispiritu it-Trinità skużawni fl-Iskrittura u fil-ħajja. Nibdew b'mument ta' talb, fl-isem tal-Missier tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu Amen. Hekk mulej Ġesu nirringrazzjawk ta' din il-laqgħa li għandna flimkien illum. Grazzi ta' din l-opportunità li nkun nistgħu nitalmu dwar il-kelma tiegħek, il-kelma li tagħti il-ħajja, il-kelma tiegħek li hija verità. Hekk nitolbuk li dal-kliem li ħajqasmu magħna l-kelliema tal-lum verament jibni fina fidi u tama sħiħa fik mulej. Hekk Marihom il-Knisja nitolbuk inti interċedi għalina wassalna għand ibnek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Qabel ma jibda Father Marcello kemm ngħidilkom ftit punti, ftakru żommu daqsxejn mute. Jekk jogħġobkom niżlu isimkom u kunjomkom fiċ-chat, mhux fiċ-chat skużawni ftaħt il-kaxxa ta' isimkom. U fl-aħħar kwarta jekk għandkomx mistoqsijiet niżluhom fiċ-chat u jirrispondihom kif għamel l-aħħar f'jagħmlu l-speakers fis-sessions li għaddew. Father Marcello, ħallu fidejk. Grazzi ħafna tal-istedina, napprezza ħafna. Ovvjament intom tajtuni hawnhekk żewġ affarijiet niddiskuti li nofsija tagħmel introduction biss. Imma ħanaqsam magħkom ftit idejat. Fil-fatt tlabtuni nitkellem fuq il-karatteristiċi ta' kull persuna trinitarja skont l-Iskrittura u mbagħad kif it-tliet persuni ta' Trinità jistgħu jkunu parti essenzjali fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Ħanaqsam magħkom ftit idejat u mbagħad jekk xi ħadd jixtieq forsi nelabora dawk il-15 minutes li konna fl-aħħar hekk niżlu d-domandi jew il-kummenti tagħkom fiċ-chat. Essenzjalment din is-sena irnexxieli nżomm waħda mill-proposti tal-ewwel ta' New Year. Ma tafx int meta konna żgħar missieri kien jgħidli ikteb il-proposti u trid iżommhom. Ovvjament kont nikteb lista twila u wara jumej mhux ikun insejthom biss, inkun qed nagħmel il-kontra. Ma dis-sena strangely enough ħanejda straight, għamilt proposta lili nnifsi li nerġa' naqra il-kotba kollha tal-Iskrittura mqazza. Naqra kuljum, darbtej kuljum fil-għodu l-Antik Testament, ġiex kapitli jew tlieta, u fil-għaxija wara nofsinhar naqra kapitli tal-Ġdid Testament. Hekk xtaqt nerġa' naqra l-Iskrittura kollha mill-ktieb tal-Ġenesi sal-aħħar ktieb tal-Ġdid Testament, il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan. U din id-dera ta' flimkien tal-Iskrittura, ekku, għenitni ħafna biex naqsam magħkom dawn il-ftit idejat. L-ewwel idea li nixtieq naqsam magħkom. Il-kodba tal-Iskrittura jfakkruna illi ara kemm jagħmel sforz il-bniedem biex jifhem dak li aħna nsejħulu Alla. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-Iskrittura tfakkarna illi taraf lil Alla u aħna bħala Kattoliċi narfuh bħala Trinità, il-Missier, l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Ma tiddependix fl-aħħar mill-aħħar fuq l-isforz tal-bniedem. Imma huwa Alla nnifsu illi matul il-medda kollha tal-kodba tal-Iskrittura mqazza jirrivela lilu nnifsu pass wara l-ieħor. Jien ġeneralment meta nipprova nagħti ftit definizzjoni ta' din ir-rivelazzjoni ta' Alla ngħid hekk. Alla irrivela lilu nnifsu progressivament fl-istorja tal-bnedmin. U aħna nafu jekk nagħtu titwila lejn il-kodba
speċjalment tar-rabta l-qadima tat-Testament il-qadim, nafu li Alla beda billi jirrivela lilu nnifsu fl-istorja ta' poplu partikulari. Jirrivela lilu nnifsu lill-Abraham, lill-Isaac, lill-Ġakob, jirrivela lilu nnifsu progressivament, attenti għal din il-kelma. Alla irrispetta biex ngħidlek il-kapaċità intellettwali tal-bniedem. Il-bniedem qatt ma jifhem kollox daqqa, u dan anki meta niġu biex nitkellmu mill-misteru ta' Trinità ma nistgħux ngħidu li ħanifhmu dan il-misteru f'daqqa. L-Iskrittura tfakkarna illi Alla ħanirrepeti irrivela lilu nnifsu progressivament, jiġifieri pass wara l-ieħor lill-bniedem u speċifikament fl-istorja ta' poplu partikolari. Għalhekk pereżempju meta naqdu flimkien il-kotba tar-rabta l-qadima ma mhux biss anke dawk ta' Testament il-ġdid, nitkellmu minn storja ta' salvazzjoni. Jew inkella biex ikunu aktar preċiżi, hija l-istorja ta' kif Alla konkretament f'żrajiet storiċi preċiżi irrivela minnu. Din pereżempju dak li qed ngħid jista' jagħti tweġiba għal domanda li spiss jagħmlulna n-nies li jaqraw il-Bibja jgħidulek imma f'ħafna kotba tal-Iskrittura Alla jidher qisu vjolenti, li Alla jidher qisu vendikattiv. Alla jidher qisu jieħu pjaċir bil-mewt, jieħu pjaċir illi jikkastiga l-bniedem. Jien ma niskantax li hemm anki dawn l-idejat fuq Alla, il għaliex nerġa' ngħid għat-tielet u l-aħħar darba nispera biex ma ndejjaqkomx. Alla wara lilu nnifsu pass wara l-ieħor ma niskantax illi fil-kotba l-aktar qodma, il-kotba antiki tat-Testament il-qadim, hemm din l-idea ta' Alla, hemm din l-idea xi ftit primittiva ta' Alla illi tixbaħ ħafna l-idejat illi popli oħra kellhom fuq l-allat tagħhom li setgħu kienu allat vendikattivi, allat li tissagrifikalhom anki l-bnedmin biex iżommilhom il-korla tagħhom u r-rabja tagħhom, eċetera, eċetera. Fil-każ tal-Iskrittura jista' jkun hemm dawn l-idejat fuq Alla, issa ħanżid kelma oħra imma, fuq Alla il-Missier, imma progressivament nindunaw illi l-idea tal-poplu fuq Alla tinbidel pass wara l-ieħor. Alla juri verament min kien. Nerġa' ngħid, seta' der bħala Alla vendikattiv fil-kotba l-aktar qodma tar-rabta l-qadima, imma żwigawelhom fl-istorja hekk imsejħa tas-salvazzjoni, Alla jibda juri verament x'inhuma l-karatteristiċi tiegħu. Pereżempju, waħda mill-isbaħ karatteristiċi illi fuqha jinsistu l-kotba tat-Testament il-qadim li Alla huwa feddej, Alla huwa Salvatur, Alla mhux biss wera xewqa kbira li jitħabbeb mal-bnedmin, allura għandna l-patt ma' Abraham, għandna l-patt ma' Isaac, għandna l-patt ma' Ġakob, għandna l-patt mal-poplu fuq il-muntanja Sinaj, imma għandna Alla wkoll li mhux biss allura għandu din ix-xewqa li jitħabbeb mal-poplu tiegħu u li jidħol f'patt ta' mħabba fi ħbiberija miegħu, imma Alla rrid isalva l-poplu tiegħu. Għalhekk pereżempju għandna l-ġrajja kbira tal-Eżodu, il-ħruġ mill-jasar tal-Eġittu, li prattikament hija l-ġrajja fundamentali kostituttiva tal-poplu ludi, tal-poplu il-magħżul, li permezz tal-patt beda jħossu li huwa il-magħżul. Għajla Alla jkompli jirrivela lilu nnifsu. U meta naqraw mbagħad il-kotba tal-profeti nindunaw illi dan Alla feddej, dan Alla Salvatur, illi dejjem xtaq jgħix
fi ħbiberija mal-poplu tiegħu u għalhekk jitlob l-ubbidienza permezz tal-liġi mill-poplu tiegħu mhux biex ijassar il-poplu tiegħu imma biex jirrendih poplu ħieles li jħobb lil Alla b'qalbu kollha, b'ruħu kollha u b'saħħtu kollha. Ekku ftit ftit meta mbagħad niftħu il-kotba tal-profeti u anki il-minjiera tan sabiħa tal-kotba tal-erf, qegħdin dejjem fil-kuntest tat-Testament il-Qadim, ekku l-idea tal-Alla tisbieħ Alla issa huwa missier huwa feddej imma huwa missier, anzi ħafna drabi l-profeti biex jiddeskrivu lil Alla li huwa essenzjalment dak li jħobb lill-poplu tiegħu, ħafna drabi u spiss jużaw is-simboliżmu tal-arus u tal-arusa fejn nafien. F'moħħ jiġi Eżekiel jew forsi aktar b'mod aktar qawwi l-ktieb tal-profeta Osea. Hemmhekk il-profeta iħares lejn il-poplu bħala poplu infidil. Daqs li kieku mara jew arusa li tradiet lir-raġel jew lill-arus tagħha. Imma fl-istess ħin u b'aktar qawwa u din sabiħa immens din il-karatteristika ta' Alla li huwa missier imma anki arus, Alla jiġi ppreżentat bħala mġennen bl-imħabba għall-arusa tiegħu. Tant li kapaċi jaħfer l-infedeltà tagħha, tant li kapaċi ħanuża very freely il-kliem ta' Osea kapaċi jieħu l-arusa tiegħu fid-deżert biex hemmhekk terġa' tinnamra miegħu. Huwa l-lingwaġġ tal-imħabba kemm huwa sabiħ. Mela għandna dan il-progress ta' rivelazzjoni minn idejat xi ftit jew wis komuni għal reliġjonijiet oħra, forsi idejat primittivi tal-bniedem fuq l-allat li kien iqim għal-rivelazzjoni ta' Alla veru uniku li essenzjalment jixtieq iħabbeb il-bniedem miegħu. Ovvjament imbagħad meta niġu biex nitkellmu mill-ġdid testament, din l-imħabba tal-missier għall-umanità, issa mhux aktar għall-poplu l-magħżul, din l-imħabba skużawni, din l-imħabba tal-missier għall-umanità tisplodi fil-persuna, fil-realtà ta' Sidna Ġesu Kristu. Kważi kważi nistgħu ngħidu, ħanuża kliem sempliċi biex tifhmuni, huwa l-ġen tal-Alla illi tant trid ikun qrib il-poplu tiegħu, tant trid juri imħabba lill-poplu tiegħu, tant trid jifdi lill-poplu tiegħu minn dak kollu li kien jibblokkja din il-ħbiberija, allura r-realtà ta' dnub, ir-realtà traġika u drammatika tal-mart u tal-mewt b'mod partikolari. Ekku propju fil-Ġdid Testament l-Iskrittura tirrivelana illi l-qalb tal-missier tisplodi u jibgħat lill-liben il-waħdini tiegħu, lil Sidna Ġesu Kristu. Forsi hawnhekk ma nistgħux ma nagħmlux eku ta' dik il-kelma tant sabiħa illi Ġesu jagħmel fil-Vanġelu skont San Ġwan meta jagħmel dak id-dialogu immensament sabiħ ma' Nikodemu, dak il-Farisew, disċipli tiegħu, crypto disciple, disċipli tiegħu bil-moħħbi. Meta Ġesu jgħid Alla hekk ħabb lid-dinja li fil-milja ta' żmien bagħat lill-ibnu, mhux biex jikkundanna id-dinja imma biex bih hija s-salva. Għalhekk il-grazzja tal-Vanġeli, għalhekk meta aħna naqraw il-Vanġeli, nimmeditaw il-Vanġeli, jiġifieri nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq l-aġir tal-Alla, fuq l-imħabba tal-Alla li issa tidher f'Alla li sar bniedem, f'ibnu Ġesu. Meta aħna naqraw il-Vanġeli nindunaw illi il-missjoni ta' Ġesu kienet dik, kif kien ħabbar Iżajja sekli qabel, illi jkun Alla magħna u jsemmuh Immanuel, tħabbira li San Ġusepp, Vanġelu ta' San Mattew.
li bil-sirna jfisser Alla-mana. Araw il-ġen tal-missier issa li mhux biss iħobb lill-poplu tiegħu fil-ġrajiet storiċi tiegħu, imma li issa saħansitra fil-persuna ta' Ġesu bis-saħħa tal-misteru tal-inkarnazzjoni, ġifieri ta' Alla li jsir bniedem, isir Alla-mana. So close, ever so close għal-bniedem. U allura għalhekk meta naqraw il-Vanġeli nistgħu nduqu mhux biss il-karatteristiċi ta' Ġesu, allura fil-kuntest tagħna t-tieni persuna tas-Santissima Trinità, biex inkunu ftit teoloġiċi, kellha kif se nippressjonakom mhux hekk? Biċċajta naqra. Ġifieri, meta naqraw il-Vanġeli, il-ħajja ta' Ġesu, il-kliem ta' Ġesu, l-għażliet ta' Ġesu, il-fejqan fiżiku li joffri Ġesu, l-eżorċiżmi ta' Ġesu, il-ħnina infinita tiegħu mal-midinbin. Meta aħna naraw dan kollu b'mod partikolari l-għotja sħiħa tiegħu fis-sagrifiċċju fuq is-salib, ġifieri ħadd kif kien qal stess il-mulej Ġesu. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din milli wieħed jagħti ħajtu għal ħadd ieħor. Aħna hemmhekk induqu mhux biss il-karatteristiċi ta' Ġesu, it-tieni persuna tas-Santissima Trinità, imma f'Ġesu induqu kif inhi magħmula il-qalb ta' Alla. Jekk tiftakru xi snin ilu meta konna qed ngħixu is-sena tal-ħnina, l-insistenza ta' Papa Franġisku tal-Knisja, Ġesu huwa il-wiċċ tal-ħnina ta' Alla il-Missier. Kemm sabiħa. Dak Alla l-Missier illi ftit jirrevela lilu nnifsu essenzjalment bħal-imħabba, idawwaqna dik l-imħabba fil-persuna ta' Ġesu. F'moħħi jiġi eżempju banali ma jista' jgħidkom tifhmu. Altru titkellmu fuq kejk sabiħ, riċetta sabiħa, stampa sabiħa ta' kejk, kemm hu sabiħ dak il-kejk, u altru dak il-kejk qiegħed quddiemek u qed tiffanga fih, u tiggustah. Dak huwa Ġesu. Il-kejk talla, eżempju banali ovvjament biex tifhmuni. Imma dak Alla li ma jidirx etern, omnipotenti, il-bot imma viċin fl-istess ħin, daqqa waħda jisplodi l-imħabba tiegħu tisplodi f'Ġesu. U għalhekk il-Vanġeli huma sbieħ meta wieħed jaqrahom. Għaliex huwa jaqra il-ġrajiet ta' Ġesu mit-tħabbira tiegħu mill-Arkanġlu Gabriel f'Nazaret lil Marija u lil Giuseppi, Vanġelu ta' San Matteo. Sar-rakkonti tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu, wieħed jinduna li fil-Vanġeli għandna kompendju ta' mħabba. Dak l-Immanuel li issa kif jgħid San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu huwa dak li aħna rajna, dak li aħna smajna u dak illi missejna bidejna. Però jonqos it-tielet komponent ta' Trinità u xekk, l-Ispirtu Santu. Aħna meta ngħidu l-kredu nhar ta' Ħadd ngħidu għall-mulej li jagħti il-ħajja. L-Ispirtu Santu huwa dak illi janima lil Ġesu għall-missjoni kollha tiegħu. Ġesu fl-umanità tiegħu seta' ikun ix-xbija tal-ħnina tal-Alla, xbija tal-imħabba tal-Alla, il għaliex kien ikkonsagrat mill-Ispirtu Santu. Il-qawwa tiegħu, il-mutur tiegħu, ir-ruħ tal-ħajja kollha tiegħu. Mhux tab xejn imbagħad jekk tiftu l-Vanġelu skont San Luqa chapter 4 fil-bidu, Ġesu jagħmel dak id-diskors aħna nsejħulu programmatiku fis-sinagoga ta' Nazaret, l-Ispirtu tal-mulej fuqi. Dak l-Ispirtu li kien niżel fix-xmara Ġordan, Ġesu li jesperjenza fil-magħmudija tiegħu l-imħabba tal-Missier għalih int ibni l-Għażiż
fik sibt il-għaxqa tiegħi hija esperjenza li hija persuna, hija l-Ispirtu Santu illi idewwa lil Ġesu fl-umanità tiegħu l-imħabba tremenda tal-missiera li tant illi ħajtu kollha issir risposta għal din l-imħabba. L-istess Spiritu qawwa ta' mħabba, nar ta' mħabba, iħeġġeġ lil Ġesu fil-ħajja kollha tiegħu il-Ministeru Pubbliku sal-mewt u l-qawmien tiegħu biex ikun iġbija konkreta li tista' tara, li tista' tmissa, li tista' tismaħħa tal-imħabba tal-missier għall-bnedmin. U għall-grazzja tal-Alla u xekk. U mbagħad niftħu l-ktieb tal-Atti tal-Apostli ma mhux biss, ma b'mod partikolari. Ġesu ried li dik l-esperjenza, dik il-qawwa ta' mħabba illi lilu tagħtu l-ħajja, li lilu mhux biss nislitu fil-ġuf ta' Marija, imma tagħtu dak in-nar biex jgħix il-ħajja kollha tiegħu salot jasja fuq is-salib, Ġesu ried jibgħat dak l-Ispirtu Santu fil-qlub ta' dawk li jemmnu. Ma nafx jekk tafux, probabbli tafu, għax forsi mitla tal-Iskritturi, ma id-diskors ta' Ġesu fl-aħħar ċena fil-Vanġelu skont San Ġwan. Kontinwament Ġesu daqs li kieku qed jagħti fuq musmar bil-martell, jimmartella fuq li se jibgħat il-Paraklitu, dak li jikkonsa, dak li jfarraġ, dak li se jfakkar il-kelmiet ta' Ġesu lid-dixxipli. Mhux taf xejn imbagħad l-Atti tal-Apostli jibdew dik l-ammonizzjoni ta' Ġesu lid-dixxipli titilqux minn Ġerusalemm ħalli tirċievu il-qawwa mill-għoli, il-qawwa tal-Ispirtu Santu. U jekk aħna mitla, jien nsemmi ktieb wieħed u nsemmi lilu biss, imma tistgħu taqbdu anki l-ittri ta' Pawlu pereżempju, imma l-Atti tal-Apostli huwa il-Vanġelu tal-Ispirtu Santu, hekk isejħulu l-istudjusi. Tindunaw x'inhuma l-karatteristiċi tal-Ispirtu Santu. Huwa dak in-nar li jinżel fuq id-dixxipli Pentekoste, jimlihom qawwa tremenda, imma mhux biss qawwa tremenda, iġalhom jesperjenzjaw ġo qalbhom l-imħabba tal-missier li deret f'Ġesu. Sakemm kienu jgħixu miegħu, setgħu jifhmu lil Ġesu però mhux għal kollox. Meta jirċievu l-Ispirtu Santu fil-Pentekoste, jindunaw li irċevew qawwa li ġalhom jesperjenzjaw li dak Ġesu li jemmnu fih huwa l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-imħabba tal-missier għall-bnedmin. Mhijiex xi ħaġa tal-intellett, attenti ta' hija esperjenza ħajja. Għalhekk skużawni. Għalhekk pereżempju fil-Veni Creator dik it-talba bil-Latin sabiħ ammens li fiha nsejħu l-Ispirtu Santu, il-Knisja tagħti diversi karatteristiċi lill-Ispirtu Santu huwa nar ħaj, huwa s-seba tal-qawwa talla li jinżel fid-dixxiplu. Huwa dak illi niftħu l-Atti tal-Apostli iġallu lill-Apostli jesperjenzjaw l-imħabba illi mbagħad huma stess bil-qawwa tal-Ispirtu jsiru tsunami ta' tħabbir tal-Vanġelu. Dawk illi ħarbu fil-passjoni, lil Ġesu ħafna drabi ma femmuhx waqt il-Ministeru Pubbliku tiegħu, jew femmuh ħażin, jew femmuh kif xtaqgħu huma forsi jikbru naqra fil-karriera u jolgħu fil-ġerarkija tas-saltna ġdida ta' Ġesu. Jindunaw illi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jirċievu dik il-qawwa biex bla biża' ixandru il-kelma talla, ixandru l-mħabba talla li tidher Ġesu. Biex bla biża' mhux biss ixandru l-Vanġelu, imma bħal Ġesu l-Ispirtu akkumpanja il-kelma tagħhom b'sinjali u ġubijiet bil-fejqan fiżiku, bit-tkeċċija tal-Ispirtu ħsiena, u fuq kollox bil-qawwa biex minkejja l-persekuzzjoni u l-martirju jibqgħu ixandru il-kelma ta' Ġesu.
Mela xed fi ftit kliem, għax qed ninduna li 3 minuti oħra Jennifer iddoq lil l-alarm. Niċċajta Jennifer. Il-kodba mqarza juruna minnu Alla. Ftit, pass wara l-ieħor. Alla ħallieq illi matul medda ta' storja konkreta jirrivela lilu nnifsu li jħobb il-bniedem, li huwa mġennen għall-bniedem. Kif konna ngħidu fil-katekiżmu l-antik, Alla ħalaq il-bniedem, Alla ħalaqni għax iħobbni u biex jien inħobbu. Sfortunatament, il-poplu ludi għandu storja ta' infedeltà bħalna l-koll, fl-umanità dgħajfa tagħna. Uħloqna barrieri kbar għall-imħabba Alla, tallajna s-swar biex inħobbu lil nfusna u lil Alla ninsewh. Ekku Alla jisplodi dawn is-swar billi jibgħat lil Ġesu u biex aħna nesperjenzjaw kemm ħabna f'Ġesu fil-magħmudija, fil-griżma tal-Isqof, kull darba li nitolbuh jibgħat fuqna l-Ispirtu Santu biex nerġgħu nagħmlu esperjenza tal-imħabba Alla u fejn neċessarju inkunu xhieda ta' din l-imħabba. Bl-eżempju, u fejn neċessarju anki b'xi kelma. Allura fir-relazzjoni tagħna mal-Alla araw xi ġmien. L-Ispirtu jgħinna. Minna l-Ispirtu għandna mejda xotti, imma l-Ispirtu jgħinna biex nesperjenzjaw kemm Alla il-Missier tant huwa Missier il-mina li anki llum iħobbni f'Ġesu li jingħata għalija kompletament. L-Ispirtu Santu itini għaġġ għal din l-imħabba. L-Ispirtu Santu jtini x-xewqa li nkun maqut ma' din l-imħabba tal-Missier illi tidher f'Ġesu. L-Ispirtu Santu huwa dak in-nar illi bih nilqa' l-imħabba tal-Missier li tidher f'Ġesu u b'qawwa kbira inxaddara b'ħajti. Grazzi. Surdejtkom, u naħseb. Sorry? Naħseb kienet Surdejtkom. interessanti. Ħana raw ftit iċ-ċett issa. Forsi hawn Kawx. xi Ok, għawek ma' xejja, mela ma fimtu xejn. Forsi nibda Ma nafx, niċċara xi ħaġa ma nafx ta' ġifieri għax forsi twastu crammed. Le, jien nsaqsik mistoqsija, Father, sakemm forsi jitkellem. Iva, mela, le? Kollok tagħmel proposta isu ovvjament aħna bħala youth leaders provaw naraw kif ħanejnu żgħażagħ. Inti tkellem il-Spiritu Santu hemm ħadd tal-apposti, Ġesu niskopru fil-Testament il-ġdid, kull missier biex ma naqdux l-Antik Testament kollu. Issib parti naf xi ktieb partikolari tajt isma' dan vera joħroġ il-karattru tal-missier biex jgħinna lilna hekk ngħinu liż-żgħażagħ jifhmuh dan persuna. Iva. Ifimni, forsi mhux kodba sħaħ, imma hemm diversi siltiet f'ċertu kodba li jistgħu jgħinuna niskopru minnu l-missier, però hija dejjem parzjali fl-Antik Testament, jien għalhekk qedtilkom irdu naslu biex nifhmu l-milja tal-imħabba tal-missier meta nħarsu lejn Ġesu. X'imbagħad nistgħu narawh, nistgħu nisimgħuh, nistgħu nmissuh bidejna kif jgħid San Ġwan permezz tal-Vanġelu ovvjament fuq livell ta' fidi. Imma hemm siltiet sbieħ immens fl-Iskrittura fejn naf jien hemm dik is-silta jien semmejta tal-profeta Osea, chapter 2. Hemm qisu għanja ta' mħabba Alla li qed jgħid lill-Iżrael jiena nixbdek fid-deżert. Nieħdok lura fid-deżert, hemmhekk tannili bħal żmien żożitek, bħal żmien in-namrar. Qed tifhem? Hemm a rediscovering of love. Hemmhekk tinduna li l-missier huwa mġennen għall-bniedem, huwa mġennen għall-poplu tiegħu. U dik hija sabiħa immens u tagħmillek kuraġġ. Hemm mbagħad siltiet
Hemm imbagħad siltiet pereżempju fil-ktieb tal-Erf, dan huwa l-aħħar ktieb tal-Antik Testament li huwa sabiħ immens. Hija riflessjoni fuq l-istorja tas-salvazzjoni. Hemm siltiet fih fejn juri l-qalb ta' Alla, Alla li jagħti l-bniedem żmien biex jindem, Alla li ma jridx il-mewt tal-bniedem. Ma jrid biss li l-bniedem jerġa' jiskopri l-imħabba tiegħu. Huma kollha siltiet u frus, issa bl-amment ma nafhomx, ma nista' nibgħathomkom for future reference, huma kollha siltiet daqs li kieku għasel, jinżlulek għasel. Għal min forsi lill-Alla jarah il-bogħod. Fiċ-ċett xi ħadd semma is-Song of Songs li sabiħ immens. Tafu li hemm ktieb fl-iskrittura illi bil-Malti ngħidulu l-anja tal-anjiet. Fil-fatt huwa anja bejn arus u arusa. U mbagħad jidħol il-kor. Fil-fatt jiena dejjem inqisu meta naqra dan il-ktieb. Issa anja spiritu pront. L-arus li jsejjaħ l-arusa, l-arusa li ssejjaħ l-arus, u mbagħad jidħol il-kor tal-bniet. It's a song, għalhekk Song of Songs. Issemmit Song of Songs għanja tal-għanijiet għax ħafna drabi ir-rabbini l-Lud kienu jaqraw fiha l-istorja tal-imħabba tal-Alla għall-poplu tiegħu. Fil-verità hija a love song, namrar, and very explicit. Fil-fatt fl-antik jgħidu li l-qassis u l-patrijiet ma kienux ħallhom jaqrawhom għax kienet il-pornografija ta' żmien. Qed tifhem? Taħt is-simbolizmu there are very explicit physical signs of intimacy, eċetera, eċetera. Sabiħ immens għax rigal tal-Alla da kollu mhux hekk. Imma r-rabbini l-Lud edoh fil-lista uffiċjali tal-kodba aspirati għax fiha kienu jaraw l-istorja l-għanja ta' mħabba ta' Alla mal-poplu u tal-poplu ma' Alla. X'tissuġġerixxi sabiex inkunu nistgħu niftħu diskussjoni fuq dan is-suġġett ma' grupp ta' żgħażagħ żgħar. Jiena kieku jien nissuġġerixxi li tħarsu lejn Ġesu. Minn hemm tridu tibdew. You look at Jesus permezz tas-siltiet ta' xi silta tal-Vanġelu, taraw il-karatteristiċi ta' Ġesu u nippruvaw naqraw f'dawk il-karatteristiċi kif magħmula il-qalb ta' Alla. Mariella batitilna Isaiah 49, anki dik Janja sabiħa immens, Isaiah 49. Meta jasal il-moment li aħna niltaqgħu mal-mulej, li ma taħseb li hija l-mistoqsija li Jusi għamlilna malli nkunu qudiemu. Naħseb jgħidilna hu fil-Vanġelu ta' San Matteo, kont bil-ġuħud majtuni, kont bil-aċċu sqejtuni, mhux hekk fejn mulej. Kull ma għamiltu mal-isar fost dawn punti għamiltuh miegħi. Insomma t-test qiegħed kollu hemm, suppost nafuh l-eżami ma mhux dejjem niftakruh. Biex nesperjenzjaw lil Alla irdu nħarsu lejn Ġesu. Plus jien inżid xi ħaġa oħra. Ma nistgħux ninsew l-Ispiritu Santu. Kważi the forgotten person ta' Trinità. Intom ħarsu ftit lejn il-gruppi tagħkom. Si jekk huma gruppi ta' żgħażagħ, si jekk huma gruppi ta' talb. Meta tingħata importanza kbira lill-Ispiritu Santu, tindunaw x'differenza jagħmel meta nsejħu l-Ispiritu Santu, meta nitolbuh jiġi fuqna. Id-differenza hija kbira. Għax huwa l-Ispiritu li jdawwaqna l-imħabba tal-Missier li tidher fl-Iben, Rumani 8, Littra ta' Pawlu lir-Rumani, l-imħabba t'Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li ġie mogħti lilna. Meta jkollok grupp jew kongregazzjoni mejta, tifhem, dak ifisser li kulħadd qed għalqu f'gaġġa lill-Ispiritu Santu. Tifhem, meta tara kongregazzjoni jew grupp li hemm l-entużjażmu, hemm ċertu kreattività, hemm xewqa ta' talb, hemm xewqa ta' Alla, hemm xewqa ta' xhieda, allura tgħid isma' hawnhekk
l-Ispiritu Santu qed jitħeġġeġ. Il-grazzja tagħna hija li nistgħu nħeġġuh l-Ispiritu Santu. Meta Timotju li kien kollaboratur kbir ta' San Pawl sab ruħu waħdu jmexxi l-knejjes ta' Efesu taxxex fil-veru sens tal-kelma mingħajr San Pawl ġbejna moxxa sar u Pawlu jiktiblu. U jgħidlu isma' ħeġġeġ ġo fik dak id-don li rċevejt l-Ispiritu Santu bit-tqejjid ta' idejja. Pawlu kien talab fuq biex ikun mexxej tal-Knisja. U mbagħad iżid għax Alla ma taniex spiritu ta' biża', veru nuqqas ta' fidi, teħel qalb, ma nafux se naqbdu nagħmlu, bla tama, nasbu li kollox jiddependi fuqna. Imma tagħna spiritu ta' qawwa, spiritu ta' mħabba u spiritu ta' għerf. Jiġifieri jagħtina l-ispiritu ta' Ġesu. Allura Pawlu jgħid lil Timotju, jgħid lilna leaders, ħeġġuh dak l-ispiritu għax mingħajru ma nagħmlu xejn. L-Ispiritu Santu x'irwol għandu fil-kuntest tal-lum apparti fl-istorja ta' Kristu fit-Testament il-ġdid. L-Ispiritu Santu huwa kollox illum. L-iżbal tagħna xi kultant huwa, u ma nippunta subaj lejn ħadd, nippunta lili nnifsi l-ewwel, illi naħsbu li nistgħu mmexxu aħna mingħajr il-qawwa tremenda tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li mexxa l-Apostli fl-Atti tom dik il-qawwa, qraw il-klib tal-Atti, semmilna kuraġġ, huwa l-istess Spiritu Santu illi llum irid jaħdem fil-Knisja. Nerġa' ngħid xi kultant l-ikbar żball tagħna huwa li ninsew din il-qawwa tremenda tal-Ispiritu Santu. Mistoqsija oħra, Father Marcello, will you be able to send us texts that epitomize the loving qualities of the... Yes, I will. Nagħmilhomkom intihom il-Jennifer u mbagħad tgħaddihomkom. Wieħed mill-frott tal-ispirtu li hu diffiċli ħafna titkellem fuq u maż-żgħażagħ hu long suffering. X'tikkummenta jekk jogħġbok? Long suffering. Kif nistgħu nittraduċu bil-Malti? Perseveranza meta ħajja tkun ibsa? Ma nafx hekk hux qed ninterpreta tajjeb il-kelma long suffering. Iva hija diffiċli għax meta inti imsejjaħ tippersevera sitwazzjoni diffiċli u tibqa' pożittiv u tibqa' bit-tama, dak huwa don tal-Ispiritu Santu. Irdu nitolbuh però, nitolbuh. Ħadd ma jieħu pjaċir jgħix f'sitwazzjonijiet li ma tantx ikollok tagħmel se jinbidlu millum għal għada. Terġgħu tgħid aħna ngħixu f'kultura ta' kollox istantanju, everything a click away. Mhux hekk, illum anke tazza kafe, titfal €1 toħroġlok riveri għas issaħħa l-ilma, mhux hekk. Dik hija, sorry, xi ġurnata mpaċpaċ. Dik hija l-kultura tal-lum, menti l-Ispiritu Santu kapaċi jagħtina dak id-don li aħna nagħtu commitment li jitlob impenn, li jitlob anke tbatija u s-sagrifiċċju, long suffering, vokazzjoni reliġjuża jew saċerdotali, long suffering, vokazzjoni ta' żwieġ. Mhux qed ngħix li tgħix ma' mkisser tagħha. Imma ġifieri xi kultant li tħobb u li tħobb vokazzjoni li sejjaħlek Alla għaliha, reliġjuż, saċerdot, miżżewweġ, single, xi kultant jitlob anke suffering and long suffering, mhux hekk? Però mid-don tal-Ispiritu Santu. We ask for it, we pray for it, we implore for it. U Alla dejjem jagħti l-Ispiritu Santu, jgħidha Ġesu. Iwedna Ġesu, jekk intom nies żina bħalkom, tafu tagħtu ħwejjeġ tajba lil ulidkom, kemm Alla jagħti ħwejjeġ tajba u sannuq jispeċifika x'inhu huma l-ħwejjeġ tajba, kemm Alla il-Missier jagħti l-Ispiritu Santu żgur ġifieri lil dawk li jitolbuh. Mistoqsija oħra, qed naġġel biex nikkuntenta l-kulħadd. Mill-esperjenza tiegħek kien hemm mumenti fejn araft jew ħassejt il-ħidma tal-Ispiritu Santu iva. Ħafna drabi, pereżempju, inħossu ħafna jien l-Ispiritu Santu, Alla jħobbni f'din ħaġa verament, però jien nitolbu wkoll. Meta nippritka pereżempju,
Meta ħafna nies jaħsbu l-Father Marcello bully. Ħadd ma jaf li jieni li nippritka 35 years u kull darba li nitla fuq l-ambon nkun se nagħmel taħti bil-biża'. Qed dik ħadd ma jaf għax ma ngħidha l-ħadd ovvjament. Allura nitlob l-Ispiritu Santu u nħossu għax jagħtini dik il-boldness fil-predikazzjoni li kieku jien Marcello mhix kapaċi għaliha. Ġifieri hemmhekk inħossu ħafna l-Ispiritu Santu. Imma anki ferja oħra tal-Ministeru tiegħi bħala reliġjuż u bħala saċerdot fejn naf jien. Insomma, intom tafu li jiena eżorċista wkoll, ġifieri anke f'dik il-ħaġa inħoss il-qawwa tremenda tal-Ispiritu Santu. Inħossu ħafna jien nitolbu kull filgħodu malli nqum dik l-ewwel talba tiegħi, inħobb ngħid il-Veni Creator. Issa ħafna drabi nkun nofs nirieqed wara ftit ngħid jew m'għedtix, ġifieri ħanistqar id-dnub tiegħi wkoll, imma nitolbu għax naf illi mingħajru ma nkunx nista' niflaħ ġurnata xogħol, ħanejda straight. Ġifieri qiegħed fina l-Ispiritu Santu, rċevejnieh is-siġillati bl-Ispiritu Santu. Jiġifieri all we need is li nħeġġuh dak l-Ispiritu Santu, nitolbuh. Isek għandek ġamra tal-barbecue u tqabbadha biex tqabbad kollox. Ma taħsibx li l-Ispiritu Santu jidher fit-Testament qadim kemm jidher fit-Testament ġdid u żgur mela minħabba li kienu li tal-ħajja u żgur anqal il-profeti, qed tifhem, anqal is-slaten, jiġifieri l-Ispiritu talla kienu diġà jemmnu fih, ovvjament mhux bħala it-tielet persuna tas-Santissima Trinità, imma ir-Ruach Jahveh, l-Ispiritu talla li joħloq fuq il-kaos dak mill-Ġenesi jeżisti. Taħseb li l-profeti u karattri oħra fit-Testament l-Antik għarfu t-Trinità qabel ma ġie rivelat b'mod assolut fi Kristu? Spiss naħseb Iżajja f'dan ir-rigward. Diffiċli naħseb aktar du nistennew il-Ġdid Testament jien biex ikollna the fullness of revelation. Naħseb illi du nistennew ftit il-Ġdid Testament. Għandna ħiel fil-profeti, imma ovvjament meta naqraw il-profeti fid-dawl tal-Ġdid Testament. It's looking back, not looking forward. Qed ninterpretaw il-profeti tiġa fid-dawl ta' Ġesu. Bħalma għamel Ġesu fit-Triq ta' Emmaus, spjegalhom dak kollu li nkiteb fuqu f'Mosè u l-profeti. Daqqu 8:15, nirringrazzjakom, għanżomm il-ħin, grazzi mill-qalb. Grazzi ħafna, Father Marcello, napprezzaw is-session tiegħek, kienet interessantissima. U grazzi tal-li saqsidu kun mistoqsijiet interessanti wkoll. Issa ngħaddu għal Father Noel, li huwa għallim tal-iskrittura fis-seminarju Tawdex. U ħajkellimna wkoll illum fuq min huwa Alla fil-ħajja tagħna skont l-iskrittura. Ħankomplu nibnu fuq dan il-taraġġ li bdejna bih. Father Noel, fidejk. Okay, thank you. Thank you, Father Marcello wkoll. Semmejtu jisu t-tema li jista' se ntrattaw ftit fil-qosor din it-tieni partija dwar min huwa Alla fil-ħajja tagħna skont dak li tgħidilna l-iskrittura. Mal-adolescenti kultant ġieli għamilna daxxin ta' vox pop, speċi noħorġu jisaqsu lin-nies speċi min huwa Alla lik. Hija domanda fundamentali f'ħajjitna u f'ħajjit ħafna nies. Imma ninnutaw hekk dejjem jisu d-diffikultà li kemm in-nies u kemm huma stess u aħna nwieġbu għal din id-domanda. Min huwa Alla lik? U għalhekk li se nagħmlu ftit flimkien se nippruvaw nimxu mal-Bibja fil-limiti tal-ħin li għandna. U ħanaraw jisu l-Bibja xtejt dwar min huwa Alla fil-ħajja tagħna. Patri Marcello diġà għalilna ħafna affarijiet interessanti li nittama li hekk ħankompli xi ftit niżviluppaw flimkien. U li xtaqt nagħmlu li nibdew propju mill-bidu. Kif jibda r-rakkont tal-iskrittura? Jibda b'Alla li joħloq illi mill-kaos, mit-taħwit biex ngħidlek joħroġ l-ordni u żbuħija.
Alla li jagħmel dinja tajba għal 7 darbiet jgħidha fl-ewwel kapitlu. Dinja tajba, ra li kollox kien tajjeb, dinja mimlija potenzjal. U Alla fis-sitt jum joħloq lill-bniedem, lill-Adam u lill-Eva. Adam il-kelma stess tfisser kelma oħra għal bniedem bil-ludi, l-umanità. U joħloq lill-bniedem ġbija tiegħu. Ġbija ta' dan Alla kif qalilna Marcello Trinità. Allura bil-forsi l-bniedem fih jekk ġbija ta' Alla għandu ħaġ kbira għar-relazzjoni, ħaġ kbira għall-komunjoni ta' mħabba, ħaġ kbira għall-abbandun, għall-fiduċja, għall-imħabba li tingħata, selfless love. Il-bniedem fiha hemm dan l-ħaġ profond, għax ġbija ta' Alla. Infatti anke Alla joħloq raġel u mara, ir-relazzjoni flimkien, dan ir-relazzjoni, dan il-patt tar-raġel u mara flimkien. Fin hemm maġġ kbira għar-relazzjoni għax maħluqa ġbija tiegħu. U Alla x'jagħmel qiegħed lill-bniedem jisu fiċ-ċentru tal-ħolqien tiegħu u jistidnu li jkunu partners flimkien, li l-bniedem ikun partner ma' Alla f'dil biċċa xogħol kbira tal-ħolqien. Forsi nistgħu nifhmu ftit jekk narawha bħala investitur ħareġ bidejja kbira, investa fija, għandu proġett, għandu viżjoni għal business tiegħu jew għal dan il-proġett li għandu u imbagħad jażel lil xi ħadd biex ikun partner miegħu. U ovvjament il-partner mistieden illi imexxi l-qudiem bil-għaqal u l-ħila tiegħu ma jmexxi l-qudiem dan il-business dan il-proġett skont ix-xewqa il-ħolma li dan l-investitur għandu għal dan il-proġett. U xi ftit l-istess il-ħolqien, ċoe Alla xi jixtieq u jagħmel dal-proġett u jafdaħ f'idejn il-bniedem bit-tagħmel il-bniedem imexxih il-qudiem. F'kelma oħra qisu Alla qiegħed jafdaħ ħafna lill-bniedem u fl-istess ħin qed jittama li l-bniedem jafdaħ ħafna lil Alla. Jafdaħ bil-mod kif Alla jixtieq imexxi dan il-proġett. Allura qisu l-ewwel mistoqsija u l-ewwel tweġiba xi ftit min hu Alla fil-ħajja tagħna skont dak li tgħidilna l-Bibja. U xi ħadd li jafdani ħafna u li jistedinni nafdah. Infatti il-biċċa l-oħra mbagħad jiġri li Alla qiegħed lill-bniedem fil-ġnien jgħidlu li kollox jista' juża jiekol u jkabbar ħlief li ma jmiss siġra waħda, is-siġra tat-tajjeb u l-ħażin. F'kelma oħra x'inhu jagħmel Alla? Hekk Alla qed joffri lill-bniedem għażla, isma' il-kwistjoni tat-tajjeb u l-ħażin, il-kwistjoni ta' kif ħatimla verament il-ħajtek, il-kwistjoni ta' kif ħatimx il-qudiem, afdani fuqha, ħallija fidi. Ikolx minn din is-siġra tat-tajjeb u l-ħażin, kull minn kollox imma minn din tikolx. U jagħtih din l-għażla qudiemu, jitolbu jafdaħ f'din il-ħaġa Alla lill-bniedem. Li jiġri li l-bniedem għax minn banda ingannat mis-serb, minn banda forsi jara dis-siġra tajba fl-għajnejn għall-ikel, fl-għajnejn sabiħa tħajru, jiġri li l-bniedem bil-mod il-mod jidħollu suspett f'Alla. Suspett fejn li dan Alla li kien afdalu kollox, li kien ħabbu, li kien għażlu bħala partner tiegħu, li dan Alla fil-verità qed jaħbilu xi ħaġa lill-bniedem, dan Alla li jiswa jur għall-affarijiet tiegħu. Dan Alla li minn partner tiegħi minn ġat li qed jafdani qed nibda narah bħala kompetitur jew antagonista lija, xi ħadd ta' kontrija. U allura li jiġri l-bniedem f'daqqa waħda jażel li lil Alla ma jafdaħx. U jrid jiddeċidi hu x'inhu t-tajjeb u l-ħażin. Irid jikseb l-għarfien kollu. Irid imexxi hu, jiddeċidi hu u jiekol minn din is-siġra. Jekk ninnutaw illi fil-verità wara kull dnub tagħna hemm qatt ta' sfiduċja f'Alla. Lilla qed ngħidu jiena m'iniex nafda dak li tixtieq int u li tissuġġerili u ħanniddeċidi jien kif ħajti għandha timxi l quddiem. Ħanniddeċidi jien x'jagħtini l-fer, x'jagħtini l-kuntentizza kif għandi nagħmel, ħanniddeċidi jien x'inhu tajjeb u ħażin. U wara kull dnub hemm proprju qatt ta' sfiduċja lil Alla. Il-bniedem jagħmel dal-lat ta' sfiduċja ma jafdaħx l-Alla kemm Alla jixtieq li l-bniedem jafdaħ u tinkiser ir-relazzjoni. Dik ir-relazzjoni sabiħa bejn Alla u l-bniedem fejn
kienu qed jgħixu jimxu flimkien, issa f'daqqa waħda l-bniedem iħossu warwien u xin jisma' l-ħoss ta' Alla fil-ġnien jistaħba għax qed iħossu warwien mhux komdu kif inhu quddiem Alla. U t-tajbu li tinkiser ukoll relazzjoni bejniethom bejn Adam u Eva bejn il-bnedmin minn relazzjoni ta' protezzjoni li suppost hekk Adam għandu lejn Eva ta' kura, f'daqqa waħda ssir relazzjoni fejn qed nakkużaw lil xulxin. Qed inħalli lil Eva taffronta waħda din l-akkuża li qed issirilha u anzi nwaħħal fiha, nwaħħal fl-oħrajn nakkużaw lil xulxin. Għalhekk daqqa waħda is-sabiħ l-armonija inkisret għax ma fdajtx lil Alla. F'kelma oħra ħsibt li ser għana ngħidu għawdex ħanġiba żewġ naħseb Malta tingħatu wkoll. Ħsibt li ħanġiba żewġ, sibt li ħajrnexxieli nagħmel xi ħaġa tajba imma fallejt. Dan hu d-dnub. Allura ġara li l-bniedem kien imsejjaħ jkun ġbija ta' Alla, ċoe jirrifletti il-qalb ta' Alla imma falla f'dan. U r-riżultat kien il-qerda ta' relazzjonijiet u l-ħażen fid-dinja, il-ħażen li jikber. Infatti l-istorja tkompli wara appuntu bad Kajjin li joqtol lil-Abel, tkompli bit-torri ta' Babel u t-taħwit tal-Ilsna, tkompli b'Noè u l-arka tiegħu. U l-istorja ta' ħajjitni hija xhieda ta' dan illi fejn hemm id-dnub, fejn hemm l-isfiduċja, hemm ħafna dbatija, hemm ħafna ħażen. Allura għal dan li sar hemm konsegwenzi, il-konsegwenzi nesperjenzawhom kontinwament f'ħajjitna l-konsegwenzi tal-ħażen u Alla bħala konsegwenza jkeċċi lill-bniedem mill-ġdien tal-Eden imma jibqa' committed għad-dinja u għall-bniedem. Infatti sa minn dawn l-ewwel chapters tal-Bibja għalkemm il-bniedem ma fdax lil Alla, Alla jibda pjan iwiegħed lill-bniedem li se jibgħat lil xi ħadd illi se jisħaq ras is-serb. Għalkemm is-serb se jgrim dwar qubu, se joqtlu f'kelma oħra. U allura Alla il-barka lill-bniedem ma jiġħadilu qatt. Sens jisħet l-art, jisħet lis-serb, imma lill-bniedem le, anzi jibda proċess li bih, proċess twil, se jsalva lill-bniedem. Allura min huwa Alla fil-ħajja tagħna huwa xi ħadd li jibqa' committed lejja. Kif smajna l-Patri Marcello jgħid kemm il-darba l-ewwel riflessjoni, xi ħadd li jibqa' committed lejja. Din hija l-ġrajja tal-bniedem. U imbagħad hija l-ġrajja li toħroġ mod ċar fil-ħajja tal-poplu l-magħżul ta' Alla, il-poplu ludi. X'jiġri prattikament? Ir-rakkont tal-Ġenesi huwa rakkont li jirrifletti il-ħajja tal-poplu ludi. Huwa rakkont li jintaġen, jiġi kompost, jiġi miktub b'esperjenza tal-ħajja ta' dan il-poplu. U allura jirrifletti appuntu il-ħajja tal-poplu ludi. Il-poplu ludi bħala Adam u Eva x'kienet is-sejħa tiegħu? Is-sejħa tal-poplu kienet illi hu fih danu jgħix kif Alla jixtiequ li fir-relazzjonijiet fil-mod kif iġibruhu ikun ġbija ta' Alla. U permezz ta' dan il-popli kollha tad-dinja jibdew jarfu dejjem aktar kemm hu sabiħ li tafda lil Alla. U allura l-poplu magħżul biex ikun dawl għall-ġnus. U din ħaġa narawha mill-bidu bidunet tas-sejħa ta' dan il-poplu. Il-poplu jibda bis-sejħa li Alla jagħmel lill-Abraham. Lill-Abraham Alla jagħmillu sejħa sabiex Abraham jafdah u jagħmillu weda li se jagħtih art, se jagħtih ġens, poplu minn nislu u li permezz tiegħu, permezz ta' Abraham u nislu se jitbierku l-familji kollha tal-umanità, il-ġnus kollha. U allura sa mill-bidu tal-poplu kien hemm is-sejħa li l-poplu jgħix b'ċertu mod walla se jagħmel affarijiet miegħu biex permezz ta' dan il-poplu mbagħad jitbierku l-ġnus kollha. Alla jidħol f'pat ma' Abraham jafdaħ lil Alla f'ċerti momenti u jafdaħ bil-kbir u jkun hemm momenti oħrajn fejn ma jafdaħx, f'sens fejn jieħu rridni f'idejhu, fejn irid jasal qabel ma jasal Alla, fejn jaħseb għal rasu, iweġġa' lill-oħrajn ġieli. Abraham kellu momenti fejn vera fda lil Alla u hemmhekk saru affarijiet kbar. U kellu momenti bħal
għal-mija il-ħajja ta' kull waħda u jgħid minna li l-Alla ma fdaħx. Kien xi ftit jewis bħal Adam, bħal Eva, bħalu bħalek. U x'in kienet id-diffikultà ta' Abraham li jafda lill-Alla? Nixtieq ngħid sentenza dwar dan għaliex xi kultant u hija d-diffikultà tagħna. Xi kultant il-modi ta' Alla, l-għażliet ta' Alla mhumiex l-għażliet jew il-modi tagħna. U ż-żminijiet ta' Alla ħafna drabi mhumiex ukoll iż-żminijiet tagħna. U fejn l-għażliet ta' Alla, żminijiet ta' Alla, l-ħin ta' Alla ma jaqblux ma' tagħna, x'ser nagħmel f'dak il-mument hemmhekk il-fiduċja tiġi diffiċli. Tajjeb, l-istorja tkompli, ovvjament mhux se nagħduha fid-dettall, imma bil-mod il-mod narawha Alla min huwa lina. L-istorja tkompli b'Iżak, Ġakob u l-ulid ta' Ġakob li mbagħad jispiċċaw l-Eġittu fil-jasar, jgħaddu mijiet ta' snin, Alla jibqa' faithful għal dan il-poplu u jibgħat lil Mosè biex jeħles lill-poplu ludi mill-jasar tal-Eġittu. U tafu l-istorja kif Alla jeħles lil dan il-poplu, jeħilsu b'eġubijiet kbar u mill-ġdejt wedu art tnixxa ħalib u għasel. Għax Alla faithful għal-kelma tiegħu bħalma wieħed Abraham il-patt tiegħu jibqa' jżommu anke mal-poplu tiegħu. U x'ħin jeħilsu u wieħed fid-deżert, Alla jagħtih liġi, jagħtih il-kmandamenti lil dan il-poplu. U jagħtih il-kmandamenti proprju kif semma Patri Marcello sabiex il-poplu jkun jista' jgħix il-ħelsien li Alla tah li issa kiseb. Infatti l-introduzzjoni għall-kmandamenti illi illum iqisuh bħala l-ewwel kmandament jew aħjar l-ewwel kelma għax għallut il-kmandamenti, kelma kmandament ma teżistix huma l-10 kelmiet ta' Alla. L-ewwel kelma għallut hija proprju din jien u l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. Din hija l-ewwel kelma u li permezz tagħha tiftaħ imbagħad titriq għall-kmandamenti l-oħrajn kollha. Trid tkun ħieles ejxhom għax nixtieqek ħieles. Allura min huwa Alla fil-ħajja tagħna skont l-Iskrittura? Alla huwa xi ħadd li jeħles u jridni ħieles u jridni free. U l-poplu jagħmel din l-esperjenza ta' Alla, esperjenza ta' Alla ħellies, ta' Alla li jimpurtah, ta' Alla li jimxi miegħu t-triq, ta' Alla li jżomm kelmtu dak li wieħed iżommu. U għalhekk dan Alla ovvjament jiena ngħid nista' nafdah, nista' nisma' minnu, nista' jien ta' bilħaq ngħix kif jixtieqni hu għax dan Alla għaliex ma nafdax. U jidħol daħal f'patt mal-poplu, aħna wedna li se nimxu warajh għax ta' min jafdah. Imma eżatt wara li jsir il-patt, eżatt wara li tingħata l-liġi dawn l-10 kelmiet lill-poplu, il-ġrajja eżatt ta' wara x'inhi fl-Eżodu hija l-ġrajja fejn il-poplu joħloq oġol tad-deheb. Fejn il-poplu mill-ġdid ma jafdax lil Alla u jażel li jafda xi ħaġa xi ħadd li ħoloq huwa stess, Alla fals oġol tad-deheb. Li nittama li fl-aħħar ta' riflessjoni nitkellmu ftit żgħira fuqu. U din sfortunatament ser tkun l-istorja tal-poplu, il-poplu li jimxi fid-deżert, daqqa jafda lil Alla u daqqa ma jafdax, il-poplu li fl-aħħar jasal biex jidħol fl-art mwieda u mill-ġdid hemmhekk jidħol wara ħafna taħwit u ħafna skoraġġiment u qtieħ ta' qalb u nafdaw lil Alla ma nafdax, jidħol fl-art mwieda. Imma mill-ġdid, minħabba ċirkustanzi tal-ħajja, minħabba l-biża, minħabba n-nuqqas ta' memorja, xinsa ta' spiss, minħabba li jiġbdu affarijiet oħrajn, spiss Alla jażel li Alla ma jafdax. Dan il-poplu li suppost ser ikun id-dawl tal-ġnus billi jgħix il-kmandamenti ifalli bil-kbir. Biex nidħlu fl-ar se tkun l-istess storja. Anke minn fuq net tal-poplu, fis-sens ir-rejiet li kellhom appuntu l-kompitu l-missjoni li jkunu nies li sejrin jinkarnaw kif tgħid jagħmlu fil-prattika fil-konkret lil Alla, is-saċerdoti li se wasluh kienu nies li fil-maġġor parti tagħhom kif naqraw fil-kotba storiċi tal-Iskrittura jagħmlu l-ħażen quddiem il-mulej. Huma verament l-eċċezzjonijiet illi ma jingħadx għalihom għamlu ħażen akbar minn dawk li jagħmlu missirjietu. U l-poplu jasal biex ikun unfaithful. Il-poplu li Alla għażlu biex jafdah jispiċċa jiġri wara Allot oħrajn u fih danu s-salta l-inġustizzja,
il-qerq, in-nuqqas ta' mħabba, in-nuqqas ta' attenzjoni, is-serq, eċetera, eċetera. U f'din it-taqbida bejn Alla biex ngħidlek u l-bniedem, Alla jibqa' kontinwament faithful, ġieli jikkastiga lil bniedem fis-sens li jħallih jesperjenza l-konsegwenzi ta' emilu biex ovvjament jitgħallem, imma qatt ma jabbandunah. U l-poplu għal ftit jindem jerġa' lura, imma mbagħad mill-ġdid jerġa' jaqa'. Sal-punt illi tant kibret il-korruzzjoni illi iseħħ l-eżilju f'Babel, Babilonja. Din il-ġrajja fl-istorja tal-poplu Ludi li hija ġrajja ta' kriżi kbira. Għaliex prattikament kull ma kellu l-poplu, is-saltna, l-art, it-tempju jiġi meqrut, imkisser u l-poplu jispiċċa skjaf f'Babilonja. Appuntu l-interpretazzjoni li jagħmlu l-profeti x'kienet ta' dan il-fatt fost l-oħrajn li Alla bir-raġun issa fl-aħħar telaqna għax aħna tlaqnih. Jekk Alla jrid verament iżomm eżatt mal-patt, aħna ma konniex il-poplu tiegħu allura ma jkunx Alla tagħna. U bħalma allura Adam u Eva ġew imkeċċija mill-ġnien tal-Eden, hekk ukoll issa l-poplu jiġi mkeċċi minn artu. U allura l-profeti qed jgħidu aħna abbandunajna lil Alla u Alla abbandunana, Alla telaqna. U l-poplu jgħaddi minn dan iż-żmien kbir ta' kriżi fl-identità tiegħu. Imma f'dan iż-żmien il-profeti iħabbru mill-ġdid illi Alla għadu isaltan u li Alla għadu faithful għall poplu tiegħu. U li issa Alla stess qatt jerġa' jiġi f'Ġerusalemm u hemm hu jerġa' jgħammar u jissaltan u jġib il-paċi tiegħu. Terġa' tinstama mill-ġdid li Alla se jagħmel xi ħaġa bries il-poplu tiegħu. U fl-istess waqt terġa' tinstema' jew tibda tinstema' karba minn ħdan il-poplu, karba minn ħdan il-profeti. U fl-istess ħin weda li Alla se jagħmel ftehim ġdid, patt ġdid mal-poplu tiegħu li se jinvolvi il-qalb. Għax il-bniedem irrealizza illi fih nifsu jisu mifrud, maqsum, jixtieq jafda lil Alla u ta' min jafdax, imma ħafna drabi jsiblilu nnifsu ma jafdax. Ma jirnexxilux jobdih, ma jirnexxilux jafdaħ appuntu. Ħafna drabi jara samnieħu. U għalhekk toħroġ il-karba jew il-weda, fil-profeta Ġeremija u anke Eżekjel, qatt jiġi żmien oraklu tal-mulej meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael. Inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u jiena nkun Alla tagħhom huma jkunu l-poplu tiegħi. Għax jien naħfrilhom żunithom u ħtietom aktar ma niftakarhomx. Ġeremija kapitlu 31. U anke Eżekjel kapitlu 36. Nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam fl-oka. Il-mod għalhekk tinstema' din il-weda li hemm bżonn bidla radikali tal-qalb li Alla se jagħmel biex jiena nkun nista' tassew nafdah. Hekk il-poplu bil-mod jirritorna mill-eżilju, jerġa' jinbena t-tempju u qed tikber dejjem din it-tama li Alla jiġi u jagħmmar fostna u jsaltan u jmexxiju u li jiena nkun nista' nirrispondi għas-saltna tiegħu billi nafdah u nwettaq ir-rida tiegħu. U hekk ngħix ħelsien ta' veru. Il-poplu beda jittama fi żmien illi fih Alla tassew jisaltan. Din il-weda li Alla tassew jisaltan u li l-bniedem jirrispondi b'mod tajjeb għalih, kif jixraq, li jafdah, kif isseħħ fil-milja tagħha fil-mulej Ġesu. Infatti, l-ewwel kelma li jgħid Ġesu, iż-żmien huwa mitmum, l-istennija spiċċat, is-saltna ta' Alla waslet. Għalhekk indmu u għemnu fil-bxara tajba. Is-saltna ta' Alla kif beda jisaltan, kif ġi Alla fostna jisaltan biex imexxiju permezz tal-mulej Ġesu. Dak Alla li wera li kien miegħi sa minn dejjem li mexa triq miegħi li ma abbandunani qatt kif qal Patri Marcello, issa b'mod daqshekk kbir u ġdid kif qatt ma stajna nimmaġinaw qed jimxi miegħi jisaltan fostna permezz ta' Ibnu Ġesu. Il-poplu xtaq li Alla ma jabbandunax u jkun qrib tiegħu. Fil-mulej Ġesu din tasal fil-qofol tagħha.
Jekk jien nixtieq li Alla jkun miegħi dejjem, jimxi triq sal-aħħar miegħi. Nixtieq jkun miegħi anke meta jien il-bogħod, anke meta jien mitluf, anke meta jien għajjien, anke meta jien ikkundannat, anke meta jien qed inġor il-ħtija li ħaqni, Alla qiegħed hemm mixi miegħi. Ġesu fuq is-salib, miegħi dejjem. U tassew allura jinkarna dak li Alla diġà għamel diversi modi mal-poplu ma jinkarnaħ b'mod ġdid. U x'jiġri però illi din is-saltna li Ġesu jħabbar hija saltna illi hija totalment differenti minn dak li nimmaġinaw. Saltna li ħafna drabi tidher dgħajfa u tidher fqira. Li flok pereżempju teqret lil-għadu bħalma jagħmlu s-saltniet kollha, din is-saltna l-għadu flok teqirdu tagħti l-ħajja tagħha lilu, Ġesu jagħti l-ħajja tiegħu għalih għall-għadu tiegħu. Din is-saltna flok timponi bil-fors tħalli fil-libertà. Din is-saltna fejn il-kbir huwa li żar wieħed. Li żar wieħed huwa l-ikbar wieħed. L-ikbar wieħed huwa dak l-aktar dgħajef, l-ifqar. L-ikbar wieħed huwa dak li jħobb, li jaqdi, li jaħfer, li jġib il-paċi li jħobb. Ġo saltna ta' taħt fuq kelma oħra. U allura mill-ġdejt jiena mistieden nilqa' u nafda lil Ġesu fil-mod kif qed jipproponi s-saltna tiegħu. U hija sfida kbira. Għax moħħna u qalbna u d-dinja kollha tirraġuna b'mod differenti. U mill-ġdid mistieden nafda il-mod kif qed imexxi Ġesu fil-ħajja tiegħu fil-ħajja tad-dinja. Ma tiftakru sewwa l-weda tal-profeti kienet ukoll li Alla se jagħmel u jagħti qalb ġdida, jagħmel paċ ġdid li fih titwieled qalb ġdida sabiex il-bniedem ikun jista' jgħix u jirrispondi għal Alla b'mod tajjeb, b'mod ġust, jafdaħ u jgħix il-kelma tiegħu. U din kif isseħħ? Din isseħħ fil-mulej Ġesu. Dan Alla magħmul bniedem. Fl-aħħar isseħħ fi bniedem bħalna. U bniedem fisimna qiegħed jafda lil Alla mhux biss xi darba bħalma fdaw diversi nies matul l-istorja, imma dejjem u fil-milja tagħha. Ġesu huwa dak illi għalkemm b'kumbattiment jafda lil Alla totalment u b'mod sħiħ. Jew inħarsu daqsxejn lejn il-ġnien taż-żebbuġ. Huwa mera ta' ġnien ieħor, l-ewwel ġnien fejn kien hemm il-bniedem Adam. Fl-ewwel ġnien Adam il-bniedem jien ma fdajtx lil Alla. Fi ġnien ieħor, skużawni, il-ġnien taż-żebbuġ, hemmhekk għal Ġesu jafda totalment lil Alla. Minix nara l-affarijiet kif qed tarhom int, ma nixtieqx din il-ħaġa ma ħanażel li nafdak. Min hu Alla fil-ħajja tagħna u dak li ħaqqu min jafdah. U Ġesu dak li jagħmel. Imma fl-istess ħin innutaw kif fil-ħajja ta' Ġesu, speċjalment fl-aħħar momenti ta' ħajtu, kollox jgħidlu lil Ġesu isma' lil Alla tafdaħx. X'in Ġesu jitabba fuq bl-inġustizzja kollha tad-dinja, bil-ħażin kollu tad-dinja, fejn Alla donnu apparentament assenti, mhux hawn tilaqni, fejn jien waħdi tilaqni kulħadd, sħabi u anke Alla, fejn donnu jien abbandunat, fejn jiena inġustament maqtul, f'dak il-mument, f'dik il-karba li toħroġ minn fowmu, Ġesu jgħajjat, Alla tija li xtlaqtni, imma fl-istess ħin jispiċċa bil-kliem missier fidejk jinnerħi ruħi. U allura Ġesu meta kollox qed jgħidlu tafdax jagħżel li jafda. U r-riżultat ta' dan kollu x'inhu huwa l-qawmien. Hija l-ħajja l-ġdida li toħroġ minn dan il-qawmien u li mbagħad tiġi mogħtija lilna mill-ġdid. U dan il-ħajja ġdida sseħħ propju għaliex Ġesu falla, afdaħ totalment. U afdaħ fismi wkoll. Dak li jiena ma milx, jew dak li jiena ma nagħmilx anke llum jagħmlu Ġesu għalija. Allura jisu aħna mistednin nagħmlu naħseb żewġ affarijiet. Diġà semma aħjar minni Marcello. Min naħħa nilqa dak li Alla għamel għalija f'Ġesu. Nilqa l-imħabba tiegħu murija lili f'Ġesu, nilqa l-maħfra li tani, nilqa l-fatt li hu ħal-ħażen tiegħi fuqu tabba biħu li hu miet għalija. U dan kollu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bil-mod jibdel lil qalbi u jagħmilha qalb
tal-laħam. Il-qalb tinbidel grazzi għall-imħabba tal-la li jiena nesperjenza f'ħajti permezz tal-Ispirtu tiegħu. U mill-banda l-oħra, t-tieni tweġiba x'inhi li jiena mistieden ningħaqad ma' din ir-risposta ta' Ġesu, risposta mimlija fiduċja f'Alla. Illi speċi jiena jisu ngħidlu Ġesu, dak li inti għamilt jiena imbagħad biex ma nagħmlux, imma nixtieq li ningħaqad mal-iva tiegħek lill-Alla. U tantu hekk dan nagħmluha aħna f'kull qudiesa dik li tissejjaħ il-mument tad-dossoloġija li fiha nagħtu glorja u tifħir lill-Alla. U għalija ngħidu ammen solenni ħafna meta fil-qudies aħna x'ngħidu bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem tad-dejjem. Dan il-ġieħ lill-Alla, din ir-relazzjoni sabiħa miegħu aħna ngħixuha mhux għax ħanagħmilha jien, imma ħanagħmilha bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. U fi Kristu. Li xtaqt nagħlaq għax qed isir il-ħin billi l-ewwel semmejtilkom illi ħafna drabi aħna ma nafdawx lill-Alla għax niġru wara diversi allat oħrajn, għax nażlu diversi allat oħrajn. U xtaqt illi fil-qosor ħafna nagħmlu ċenn għal dik il-ġrajja tal-Eżodu li semmejna illi fiha l-poplu mal-ewwel ma jafdax f'Alla imma jibda jiġri wara allat oħrajn, wara Alla fals, wara daqsxejn toħoġol. Nixtieq ngħidilkom, nixtieq naqsam magħkom xi ftit il-kuntest tagħha biex kif dan il-poplu li rali Alla jeħilsu jagħmel jew ġubijiet kbar jispiċċa sabiex jagħmel oġol tad-deb u jadurah u jgħidu dan huwa Alla tiegħi daqqa waħda. Li naħseb irridu noqgħdu attenti għal żewġ affarijiet. L-ewwel qed fejn qiegħed il-poplu qiegħed fid-deżert. Id-deżert huwa post ħafna diffiċli u insecure. ċert m'għandi xejn fid-deżert, la li kellha l-ilma, la x'feħammur. U jiġri li Mose kien qiegħed fuq il-muntanja u ilu ħafna hemm fuq u ma nafux sar minnu. ċoe l-unika security li kellna Mose li seta' jiggwidana issa maduxaw. U allura frott tal-inċertezza tal-ħajja, frott tad-djufija tal-ħajja l-poplu jażel li jagħmel oġol tad-deb. Għaliex oġol tad-deb qed jgħidu isma' int ħadd tmexxini, int l-Alla tiegħi, int li se tagħtini l-ħajja, int li se tsalvani. L-oġol fih nifsu xi rifletti fejn hemm oġol hemm merħla kbira, fejn hemm oġol hemm ħafna relazzjonijiet, hemm ħafna biex ngħidlek tfal, allura fejn hemm oġol hemm ħafna relazzjonijiet li jistgħu jagħtuni ċertu sigurtà fil-ħajja. L-oġol ifisser saħħa il-barri bil-qrun, ċoe saħħa qawwa, batti aħna rridu nfittxu ħafna l-kings fil-ħajja u viva rridu daqqa viva king u daqqa viva king ieħor jew nkun jien jew almenu nkun ħabib tal-kings u li nkun b'saħħti biżżejjed sabiex almenu ma jagħmlulix ħsara jew nkun istampatti għax il-ħajja insecure, prekarja ħafna. L-oġol ifisser tad-deb, ċoe jiswa flus, allura l-poter tal-flus tal-ekonomija. U imbagħad l-oġol huwa tad-deb fis-sens li huwa sabiħ. ċoe allura il-fama, żbuħija tlellix, il-faċċata, l-isem li nagħmlu għalina. U jekk ninnotaw aħna ħafna drabi nitilqu lill-Alla għaliex nażlu jew nimmaġinaw illi ir-relazzjonijiet, il-poter, il-flus, is-saħħa, l-qawwa, l-isem, il-faċċata se jagħtuna l-ħajja, se jiggarantulna l-ħajja. Sfortunatament dan però ma jiġrix. U flok dawn l-Alla tfolot jagħtuni l-ħajja jispiċċaw biex jeħdu ili. U ma jistaqet iweduni security li fil-verità ma jistgħux jagħtuni. Imma li nixtieqkom hekk tirrealizzaw hija din illi ħafna drabi niggranfaw mal-lat folots finti ma jeżistux frott l-insecurity tagħna. Però l-insecurity tagħna ħaqqa tweġiba ħafna ikbar. Biex nagħlaq ma jimpurtax minuta tal-aħħar xtaqt nagħmel xejn share screen u naqsam magħkom żewġ screen jekk jista' l-host jippermetti li nagħmel share screen. Nixtieqkom tinnutaw ftit id-differenza li hemm bejn l-oġol tad-deb u Ġesu imsallab. Innutaw ftit għaliex wieħed huwa Alla fals u l-ieħor huwa Alla Alla veru. L-oġol tad-deb għandu ħafna relazzjonijiet, hemm merħla tiġri warajh, dan fuq is-salib ma kellu l-ħadd warajh, kulħadd abbandunat waħdu.
L-oġol tad-deb huwa b'saħħtu qawwi dan mejjed fuq salib bla saħħa, mdamda. L-oġol tad-deb għandu poter, qawwa, flus, l-oġol da fuq is-salib m'għandu xejn tiegħu laqas wejjeġ aktarx ma kellu fuqu. Daqsxejn dik il-dabbiċċa drab. L-oġol tad-deb sabiħ, l-ellex, faċċat għandu isem. Dan l-ebda sura biex titaxxaq bija, l-ebda ġmir biex inħarsu lejh, xejn. Imma dak hu Alla veru li jagħti l-ħajja li ieħor Alla li jieħu direk. Sfortunatament li jiġri li nażlu li l-ħajja nippruvaw neħduha mingħand l-oġol għax dan donnu ma jagħtijiex, dan mejjed ma fil-verità huwa l-ħaj. U għalhekk mistiedna nafdawh kontra dak li jgħidilna moħħna. U biex nagħlaq tassew min huwa għalhekk Alla fil-ħajja tagħna skont il-Bibja. Ftit mill-ħafna li stajna ngħidu. Qabel xejn il-punt prinċipali x'taq naqsam magħkom xi ħadd li jistedinni nafdah u li huwa ta' min jafdah. Xi ħadd li jibqa' committed lejja. Xi ħadd li jeħles lili u jixtieq li ngħix ħieles. Xi ħadd li jżomm kelmtu jibqa' faithful sal-aħħar. Dak li jħobbni ben unconditional love. Nipprova nagħmel stop share. U skużawni li tardjajt ftit mill-ħin. It's okay, anzi napprezzaw ħafna dak ix-sharing, Father Noel, proset ħafna, hekk. Ftaħtilna ħallejni bla kliem ħankun onest, għandha ħafna x'narbel minn dak li għattilna. Ma nafx hawn xi nies għandhom xi mistoqsija. Li forsi nista' għandi kumment, Father, forsi anke tgħinna ftit. Li jiena naħdem maż-żgħażagħ u nara ħafna isu il-fatt tal nafdaw il-Ġesu anke bħal Lut stess ma tagħmilix darba, ma tibqa' tagħmilha ħajtek kollha, isu ħafna żgħażagħ jaħsbu ta' darba biss. Ma fir-realtà hija constant li nibqgħu nażlu l-Ġesu. X'tib tagħti lil xi żagħżugħ li tgħid isma' dan vera għandu struggle fiha din, isu kif ħanibqa' nafda lil da Ġesu. Jew dan Alla. Hija struggle kontinwa. Tendenzjalment għalkemm tibqa' dejjem struggle, meta jien nafda u meta nażel li Ġesu jkun vera parti importanti mill-qawwi għalkemm b'kumbattiment, ma' żmien xi ftit is-sabiħ tagħha ħajoħroġ dejjem aktar. U allura jiena nittama illi u għandi nifhem illi aktar ma lil Alla nafdah, aktar il-ħelsien tiegħu se jsir parti minn ħajti. U allura ħanibda nixxennaq dejjem aktar li nafdah dejjem aktar. Ovvjament tibqa' dejjem sfida, imma dan xi ftit forsi jekk nġibu xi eżempju forsi banali bħal fl-isports. Jekk jiena ma nagħmel sports u għamilt sport l-ewwel darba veru ħadd tkun diffiċli li nimxi jew li niġri, imma jekk jien bil-mod il-mod qed nagħmel training ta' spiss x'inħammur niġri jiena xi ftit senejja imma dik lejja ħatatini gost u l-ġirja se nagħmilha u n-nies dejjem se jinqata' dejjem inqas, u anzi jiena ħanfittex li niġri għax nieħu gost. Allura minn banda naħseb li huwa dan il-fatt li tendenzjalment l-oġol tad-deb biex ngħidlek iwedni is-sabiħ mal-ewwel imma wara jħallili vojt. Li nafda f'Alla jista' jkun diffiċli għall-bidu imma aktar minn għad żmien aktar se jagħtini paċi u sliem illi jibqa' u għalhekk ħankun aktar isu kif tgħid miftuħ illi nfittxu. Però barra minn hekk naħseb imbagħad fundamentali huwa li l-ewwel parti l-ewwel il-fundament ikun mhux tant x'ħanagħmel jien imma nirrealizza dak li Alla jixtieq jagħmel għalija u jagħmel għalija. Ġifieri anke fid-dnub tiegħi jew fil-fatt li qed nistragilja ħafna u li qed naqa' ħafna, dawk isiru mhux okkażjoni ta' tieħi l-qalb imma jsiru okkażjoni fejn jien ħanifraħ b'dan Alla illi qed jilqani u dejjem jagħtini ċans ġdid. Forranti għalhekk il-ħarsa aktar milli tkun fuq jien se nagħmel u x'se jirnexxieli nagħmel, tkun dejjem aktar fuq Alla u dak li hu jixtieq jagħmel lili u jixtieq jagħtini. Pikka forsi xi mistoqsijiet? Basta ma jkunux diffiċli ħafna.
Għaw domanda bħala animatura kif nista' forsi nirrifletti aktar li qed ngħix bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena naħseb li din as-saġġ m'għandix tkun xi sforz tagħna, imma dina jekk jiena ngħixha u qed nipprova ngħixha u nitlob li ngħixha. Bil-mod il-mod dawn l-affarijiet jiġu riflessi. Din il-ħaġa li jisu ma nafx. Irridu nippruvaw nkunu xira ta' Kristu, veru, iwa. Imma jekk jien mal-mulej l-mulej nieħdu bis-serjetà f'ħajti u esperjenzajt l-imħabba nissawbet fija, għandi nifhem li dan il-frott joħroġ mal-ewwel. Anzi, kważi u xek, naħseb San Pawlu juri li mill-frott u anke il-Vanġelu fil-Ġwanni, mill-frott tagħhom tal-fuq. Fis-sens li hija xi ħaġa li b'ewliet jew naħseb li toħroġ naturali fil-ħajja tagħna jekk l-mulejt nafdah, dan nies jindunaw mal-ewwel ħatmu baħnan u mal-ewwel ix-xogħol. U forsi ma nafx nistax inżid il-fatt li Ġesu għamel tagħna ħajja ġdida fil-mewt tiegħu. Ġesu tagħna ħajja ġdida meta l-aktar kien xejn ma jidirx, meta ma jidirx u tagħna ħajja ġdida. Allura xi ftit jew wisq għalkemm forsi fil-moħħbi mingħajr ma naf jekk mingħajr ma nafx x'qed inħalli frott u minix, ma nafx nix nkun xhieda affettiva jew le. U Alla li jmexxi u jekk jiena b'xi mod ninaqat ma' Ġesu u anke nafdah b'affarijiet kbar, dan imbagħad Alla jqassamu u jagħmel affarijiet u jiena m'għandix dubju li l-ikbar xhieda pereżempju u l-ikbar frott fil-Ministeru jagħmluh pereżempju mhux aħna, jagħmluh min qiegħed fih ta' sodda marid u qed joffri d-bagħtija tiegħu jaqgħodha ma' dik ta' Ġesu. Minnu miskin ma jistax jagħmel xi ħaġa għax qed ibati fil-moħħbi, min qed jitabba fuq b'inġustizzji. So minnu l-eqreb lejn Ġesu. Jien nemmen bis-serjetà li l-Ministeru tagħna aħna xi ftit jew wisq kollha qegħdin on the front line speċi qed nimmaġina minn animaturi ta' gruppi u hekk. Imma l-biċċa l-kbira tal-Ministeru tagħna jagħmluh dawn in-nies u nagħmluh xi ftit aħna meta ngħixu f'għaqda vera ma' Ġesu imsallab u għalhekk jilxu xtat. Hawn mistoqsija oħra, il-mod kif xegħajt intider ċarli Alla kontinwament jiltaqa' magħna fiċ-ċirkustanzi ta' kuljum fil-ħajja. Donnu jista' jkollna idea ftit żbaljata meta jien qisni nistenna xi sajjetta aspett straordinarju x'tikkummenta. Iva, fis-sens li l-immaġni tagħna ta' Alla hija spiss immaġni fittizja. Kif semma Claudio ta' Alla li jirrispondini mal-ewwel jirrispondi kif irrid, jirrispondi b'mod qawwi permezz appuntu ta' xi sajjetta affarijiet straordinarji. Forsi nistgħu nsemmu biex nirrispondi xi ftit forsi għal din il-mistoqsija, xi ftit il-ġrajja ta' Mosè li aċċennajna għalija. Il-poplu kien qiegħed il-sir, skjav, qed jokrob illi jinħeles u x'inhi r-risposta ta' Alla għall-karba tal-poplu? Ir-risposta hija Mosè mur inti. Mosè mur inti. Aħna kieku xtaqna li Mosè xtaq li Alla jaħilsu waħdu jagħmel affarijiet kbar, għamel affarijiet kbar imma għax bat il-Mosè mur inti. U barra minn hekk imbagħad il-ħajja kollha ta' Ġesu hija kif naqbad ngħid, purifikazzjoni sa washing machine kbira tal-idejat kollha żbaljati li għandna ta' Alla. Aħna ġeneralment b'mod naturali li Alla nimmaġinawh u nixtiequh bħal loġol tad-debb. Din hi b'mod naturali. Imma Alla huwa Kristu msallab li jagħti ħajtu. U għalhekk aħna bħala persuni li xi ftit jew biss nippruvaw jew għażilna li nimxu wara Ġesu. Jew Ġesu għażilna li nimxu warah, insomma. Aħna kontinwament iridu nfittxu li nippurifikaw l-immaġni tagħna ħafna drabi żbaljata ta' Alla. U hawnhekk naħseb tidħol is-sens tal-Bibja li tenni semma Marċello fil-Vanġelu Ġesu juri l-wiċċ veru tal-missier.
kif preċiżament tafda lill-Alla? Kif isser li taċċetta dak kollu jiġi fuqek fil-ħajja? Din hija l-mistoqsija l-kbira. Mistoqsija l-kbira. Għaliex minn banda jiena nafdaħ dak li jissuġġeri li nagħmel permezz tal-kelma tiegħu, dak li jgħidli Ġesu. Imma mbagħad din irrid ninkarna fil-ħajja ta' kuljum. U jiġu ċirkustanzi fil-ħajja fejn jiena mistieden kif semmejt int taċċetta dak li jiġi fuqek, hemm momenti fil-ħajja fejn naħseb mistednin pereżempju nagħmlu għażliet oħrajn, min jaf. Din hija mistoqsija l-kbira u li aħna minn hawnhekk ma nistgħux ħadd ma jista' jweġiba għal ħadd. Tweġiba inti personalment, possibilment fit-talb, imdawwal mill-kelma tAlla u possibilment naħseb meta imdawwal ukoll minn mixxa spiritwali li nagħmel ma' xi ħadd. Hekk nista' nafda ngħid kif ħanafda lil Alla fiċ-ċirkustanzi partikulari ta' ħajti. Dawwal minn kelmtu it-talb u anke b'mixja spiritwali ta' direzzjoni spiritwali akkumpanjament ma' xi ħadd. Almenu nimmaġina. Ma nafx weġibtikx Michael, imma naħseb xi ħaġa hekk. Ovvjament jekk nista' nżid kelma żgħira, il-fatt li naċċettaw pereżempju l-istorja ta' ħajjitna u nibdew inberkuha flok nisħtuha jew ngħaddi ħajti nilab tal-vittma jew tal-irrabjat bejn il-vittma u l-irrabjat ma tantx hemm differenza. Dik hija grazzja kbira u don tal-Ispirtu Santu li nistieden lili u lil kulħadd li jitloba li jiena nilqa' dak li ġara f'ħajti, bla dubju. Imma mbagħad kif mbagħad f'kull ċirkostanza tal-ħajja se naċċetta kif se ngħixha x'żejjed ħanagħmel dik imbagħad tidħol ħafna fil-mixja personali ta' kull wieħed waħda minnha. Grazzi Father Noel dak li samt magħna. Għajtina daw l-affarijiet kollha sbieħ. Jalla dak li llum tallimna minn għand Father Marcello minn għandek Father Noel. Verament insarfuh fil-gruppi ta' żgħażagħ tagħna ma' żgħażagħ li niltaqgħu magħhom fil-ħajja tagħna personali. Ringrazzjaw tal-naqgħattu magħna llum. Il-ħamis li ġej, fis-7:30 għandna l-aħħar sessjoni, ħajkonna lil Robert Rizzoli, għadu mhux Father, li huwa Ġeżwita, skolastiku qed jistudja Ruma u ħajkonna l-eċċellenza tiegħu Monsignor Anton Tewma. Nistednukom tistudnu xi nies oħra, bagħtulna email applikaw u ovvjament naqsmu dak li ħana nirċievu flimkien il-ġimgħa dieħla. Grazzi l kulħadd u l-lejl tajjeb.